Joseph Muscat qal li huma l-valuri u l-prinċipji tal-Partit Laburista li wasluh biex Bażla jidħol f'dan il-partit. Partit li jemmen li l-bżulija tal-familji hija l-bażi tal-ekonomija tagħna, li s-self-employed u l-intrapriżi privati huma l-magna tal-ekonomija, li jemmen li l-edukazzjoni hija ċavett tal-mobilità soċjali u li kulħadd għandu jingħata l-aqwa kura ta' saħħa b'xejn. Partit li jemmen li pajjiż b'aktar nisa f'pożizzjonijiet ta' responsabbilta ikun pajjiż aħjar u li s-soċjetà hija fid-dmir li tagħti lill-anzjani pensjoni diċenti wara dak li jkunu kontribwew. Qal li l-Partit Laburista jemmen fi statu knisja li jkunu separati minn xulxin, iżda li jirrikonoxxu lil xulxin bħala msieħb essenzjali fis-soċjetà. L-istat m'għandu qatt jindaħal fil-ħajja personali, iżda għandu jkun hemm biex meta tkun fil-bżonn issibu. Joseph Muscat qal li meta fl-2003 ta' 30 sena ddeċieda li jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew iltaqa' ma' ħafna xettiċiżmu. Iżda dik li deret bħala idea żardata ta' żagħżugħ saret il-proġett politiku li kiseb il-fiduċja ta' eluf ta' Maltin li ma beżawx jemmnu fih. Il-mexxej Laburista qal li fil-Parlament Ewropew innegozja dwar l-immigrazzjoni u favur tariffi orħos tar-roaming, iddefenda l-miet ta' negozji u ħadem favur il-konsumaturi Maltin biex jieħdu l-flus lura li ħallsu inġustament f'liċenzji fuq id-dixxiet tas-satellita. Dan kollu meta kont żgħir, ma kellix esperjenza u kont qed inħabbata ma' żwiemel. Il-Maltin u l-Awċin tawn il-fiduċja jħallasthom lura b'xogħol u b'riżultat. Stqar li d-deċiżjoni li jikkontesta l-mexxej Laburista ħada li xu daħal fil-politika biex ibiddel u biex juri li żgħażagħ huma lesti għar-responsabbiltà u li ma jaqtawx qalbhom quddiem l-isfidi. Nemmen li pajjiżna jista' jkun u jixraqlu jkun ferm aħjar milli hu llum. Pajjiż fejn uliedkom u wliedi jistgħu joħolmu u jwettqu l-ambizzjonijiet kollha ta' ħajjithom. Il-mexxej Laburista qal li 4 snin ilu il-Partit Laburista kien partit mifrut, iżda llum sar partit wieħed u maqut. Illum sar moviment maqut mhux mill-flus jew l-interessi, iżda mill-valuri għar-rieda li għadha jkun aħjar, temm jgħid Joseph Muscat. Quddiem il-każin nazzjonalista ta' Ħażebbuġ, numru ta' partitarji jistennew il-wasla tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Malli wasal il-Prim Ministru għal darb'oħra reġa' għażel li ma jweġibx il-mistoqsijiet ta' One News. Prim Ministru, Franco De Bono qed jgħid li int għandek tirriżenja x'taħseb? Franco De Bono qed jgħid li int għandek tirriżenja x'taħseb? M'għandekx kummenti, Prim Ministru. Minkejja li l-Prim Ministru għażel li ma jweġibx, mhux l-istess għamlu għatta partitarji nazzjonalisti li ma' One News iddikjaraw li Lawrence Gonzi m'għandux jirriżenja. Ura, inti taqbel ma' Franco De Bono li l-Prim Ministru għandu jirriżenja? Mhux naqbel ruħi, ħajja jirriżenja. Ma kif għandha tissolva s-sitwazzjoni allura? Għandu jċedi Franco De Bono għandu jċedi jirriżenja hu. L-opinjoni tiegħi li jagħmel 50 sena oħra. Għax jien għandi tifel. Arrajt ta' 6 snin, għodu jmurant is-sorijiet, jaf skola u bl-Inglis, daqs laqwa Inglis li hemm ġal-Ingilterra. U żgur li le. Għalissa mhux moment li jirreżenja. Jien ġejt nappoġġja l-Prim Ministru. Le, l-Prim Ministru m'għandux jirreżenja. Għandu jibqemmek. Żgur, il-Prim Ministru m'għandux ikun skjab. Il-Prim Ministru aħna tallajnieh biex jagħmel 5 snin. Fiduċja sħiħa fil-Prim Ministru għandina. Partitarji oħra għażlu li ma jikkummentawx. Ħansaqsik xi ħaġa, Sinjur. Mistoqsija waħda, Sinjura. Sinjur, xi tgħidli dwar il-fatt li Franco qed jgħid li l-Prim Ministru għandu jirriżenja, taħseb li għandu jagħmel hekk? Dak li nħoss biex ħanejdu lilek. Sinjur, Franco De Bono qed jgħid li l-Prim Ministru għandu jirriżenja. Inti taqbel? Le, ma naqbelx. Għala, ma kif ħadd issolva? Għax ma naqbelx. Franco De Bono xiex taħseb qed jgħid? No comments. Inti taħseb il-Prim Ministru għandu jirriżenja? No. Sinjura, 4 tiem il-bot mill-vot ta' sfiduċja tal-wan. Ma interessanix.
Uħut mill-partitarji iżda għażlu li jattakkaw lil Franco De Bono. Ħatmu fuq il-bandiera. Jirreżenja Prim Ministru meta il-Prim Ministru għandu l-fiduċja ta' kulħadd tal-partit. Minn żewġ organi ġaħareġ 100% li jriduh u da xiġifieri is-sejler jikmanda l-kaptan x'għandu jagħmel. Da rikat. Għal-ġid tal-pajjiż mhux jagħmel żgur. Prim Ministru jirreżenja Prim Ministru, għandu jirreżenju hu. Franco De Bono xi qed jagħmel hekk Naħseb ma ħax li rridu jien. Numru ta' partitarji nazzjonalisti qalu li għalihom l-aqwa ħaġa hija li l-Partit Nazzjonalista jibqa' fil-poter. Sinjura, nsaqsik ħaġa, Franco De Bono għadu qed jgħid li l-Prim Ministru għandu jirriżenja, inti taqbel miegħu? Le, ma naqbilx miegħu, hija xi Prim Ministru xejn m'għamel biex jirreżenjaw. Imma kif għandha tissolva? Issa dak l-affarijiet tagħna hu. ħadd m'għandu jirreżenja. Laqas Franco ġifieri. Le. Laqas Franco? Le. Mela kif ħadd issolva? Basta nibqgħu hemm. Thank you. ħanġieldu ma' tfal ta' Erba' organizzazzjonijiet favur id-drittijiet ta' persuni omosessuali kkundannaw attakk li sar fuq tfajla ta' 16 sena li hija lesbjana. Il-każ seħħ 10 tim ilu fil-Ħamrun. It-tfajla kienet fuq bank meta fis-7:30 ta' filgħaxija allegatament sfat aggredita minn żewġ ġuventur aħwa ta' 17 u 17 sena. Skont it-tfajla l-attakk seħħ minħabba l-orjentazzjoni sesswali tagħha. It-tfajla sofri ġrieħi f'sidera u f'wiċċa. Il-Malta Gay Rights Movement, l-Għada Aditus, l-Organizzazzjoni Universitarja LGBT u id-Drakma Parents Group kollha ħarġu jikkundannaw dan l-attakk. Il-Pulizija teżżomm 6 persuni taħt arrest wara s-sejbiet ta' droga matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd f'Paċeville. Waqt tfittxijiet f'postijiet ta' divertimenti s-6 persuni instabu fil-possess jew jabbużaw mid-droga kokaina u kannabis. Il-persuni arrestati huma 5 irġiel u tfajla l-età tagħhom tvarja bejn 18 u 39 sena, residenti ħalaxa, l-Imsida, ħal-Balzan, kif ukoll is-Sanat u x-Xara Għawdex. Ġimma wara l-inċident tal-cruise liner Costa Concordia fl-aħħar sigħat komplu joħorġu aktar dettalji dwar seta seħħ qabel u wara l-impatt. Fosthom il-kaptan Taljan ammetta li għaddaq qrib ħafna tal-gżira ta' Ġiljo. Francesco Schettino jidher li f'daqqa waħda ra bħal fon f'wiċċ l-ilma u immedjatament induna la ħabat ma' sikka li skontu ma kienitx immarkata fuq ir-radar. Skont dokument uffiċjali Schettino ordna biex il-vapur idur minnu fih lejn il-lemin u l-magni tpoġġew kollha fuq reverse. Iżda kien tard wisq. Sa dan it-tant tard il-ħadd wara nofsinhar instab kadavru ieħor din id-darba ta' mara biex bekk in-numru ta' kadavri li nstabu s'issa jammonta għal 13.